Etorjal tal-Gazzetta Times l-4 filgħodu kellu kliem ta' tifħira l-mod kif l-awtoritajiet ħejjew u informaw lill-pubbliku hekk kif kienet qed toqrob lejn pajjiżna il-maltempa ta' ħeri. It-Times irremarkat l-importanza tal-komunikazzjoni u kif dan seħħ sa mill-ewwel twissijiet li nħarġu mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għal konferenza l-aħbarijiet dettaljata għall-Ministru għall-Intern Byron Camilleri flimkien mal-Forzi tal-Ordni. Għalulna kif nippreparaw x'perikli għandna nevitaw u fejn għandna nevitaw, spjega l-editorjal tat-Times. Filwaqt li maltempata ħallit l-effetti devastanti tagħha u l-awtoritajiet issejħu biex jassistu f'diversi każi ġew evitati inċidenti traġiċi. Lettur tat-Times għalli la darba it-temp ma jistax jittieħed for granted ħadd m'għandu jassumi li xi kultant ma tipprevalix l-injoranza u għalhekk faħħar l-azzjonijiet li ttieħdu. Nibdew bit-tajjeb, proset lill-Ministru u l daw kollha involuti fil-konferenza l-aħbarijiet l-ewwel tat-tip tagħha u li servit bħala mod importanti ta' kif jitwassal il-messaġġ. Enfasizza l-editorjal ġie notat ukoll il-kuntatt minnu fih li sar mal-iskejjel mill-Ministeru l-Edukazzjoni u anke x-xogħol tad-Dipartiment tas-Sajd ma' sajjieda u dawk li impatta lilhom fost oħrajn, waqt li mal-ħin tħabbru ukoll iżjed azzjonijiet u inizjattivi minn entitajiet u dipartimenti oħrajn f'ħidma kollettiva governattiva.